Fi frar li għadda tkejlu 181 mm xita li għamlu lil frar li għadda wieħed mill-aktar xhur li fihom qatt għamlet xita f'pajjiżna. Fl-aktar ġurnata li fija għamlet xita jiġifieri fid-9 ta' frar niżlet aktar mid-doppju tal-medja tax-xita li normalment tinżel matul ix-xahar kollu. Fil-fatt dakinhar biss l-Uffiċċju tat-Temp f'Ħalluqa kejjel 140 mm xita u dan hekk kif il-maltempata Helios ħakmet il-Gżejjer Maltin u partijiet oħra fiċ-ċentru tal-Mediterran. L-istess ġurnata jiġifieri fid-9 ta' frar u anke is-7 ġurnata ta' frar tniżlu bħala l-aktar jiem imdalma u x-xemx baqgħet kompletament moħbija wara sħab gris. Temp instabli kompla wkoll fil-ġurnata ta' wara bl-Uffiċċju tat-Temp iġeddet it-twissija tiegħu minħabba ir-riħ qawwi. Fl-10 ta' frar tkejlet l-aktar buffura ta' riħ b'saħħitha tax-xahar li nefħet mix-xlokk kwart tal-vant u laħqet id-49 mil nawtiku fis-sija. Minkejja dan frar kien aktar kalm milli mistenni hekk kif il-medja tal-qawwa tar-riħ kienet ta' 7.9 mil nawtiku fis-sija meta n-norma klimatika għal dan ix-xahar hija ta' 9.4 mil nawtiku fis-sija. It-temp qaleb għall-aħjar ma tmiem il-ġimgħa tal-Karnival u ppermetta li jsiru ċ-ċelebrazzjonijiet kollha li kienu ppjanati fuq barra. Fil-fatt l-aħħar jum tal-Karnival kienet l-aktar ġurnata mdawla ta' frar hekk kif dakinhar tkejlu aktar minn 9 sigħat xemxin. L-għadda kienet imkejla l-aktar temperatura sħuna l-frar li telet kważi 17 grad Celsius. Filwaqt li fl-aktar ġurnata kiesħa jiġifieri fis-6 ta' frar it-temperatura nislet għal kważi 5 gradi Celsius. It-temperatura medja ta' frar li kejlet 12.2 gradi Celsius kienet ta' 0.4 gradi Celsius inqas minn norma klimatika, filwaqt li t-temperatura medja ta' wiċċ il-baħar kienet ta' 16.3 gradi Celsius, jiġifieri grad Celsius ogħla minn norma. It-temp stabbli li kkaratterizza l-biċċa kbira ta' tieni nofs ta' frar flimkien mal-uċuħ tar-raba li kienu għadhom mifqwejn bl-ilma wara x-xita qawwija li ġabet il-maltempata Helios ħolqu l-kundizzjonijiet perfetti biex jifforma ċpar oħxon u persistenti li għadda l-Gżejjer Maltin fl-għodwa ta' 23 ta' frar li kienet ġurnata waħda minn 4 li matulhom l-Uffiċċju tat-Temp irrapporta ċpar.